Is-servizzi finanzjarji baqgħu wieħed mill-pilastri ewlenin tal-ekonomija Maltija matul 2025. Skont ir-rapport annwali tal-Awtorità Servizzi Finanzjarji ta' Malta l-MFSC, l-attivitajiet finanzjarji ġeneraw madwar 1,300 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Ir-rapport jgħid ukoll li s-settur jimpjega madwar 6.2% tal-ħaddiema kollha f'Malta u l-pagi fil-qasam baqgħu madwar 36% ogħla mill-medja nazzjonali. Ir-rapport juru wkoll mill-2021 il-hawn kien hemm żieda ta' 16% fil-kumpaniji reġistrati li issa telgħu għal 2,413 l-entità. L-akbar sem ta' entitajiet awtorizzati kien fis-settur tal-intermedjarji tal-assigurazzjoni. Matul is-sena li għaddiet, l-awtorità pproċessat 1,094 applikazzjoni. Minnhom ġew approvati 1,023 u 71 kienu rtirati. Mistoqsi minn TVM News dwar is-supervizjoni li twettaq l-MFSC u kif qed tassigura l-interess pubbliku, il-Kap Eżekuttiv Kenneth Farrugia wieġeb li matul is-sena li għaddiet ittieħdu 91 azzjoni ta' nfurzar għal il-maġġoranza waslu lill-awtorità biex timponi mal-570,000 euro f'penaltajiet. Supervizjoni li hija iktar tifoka iktar fuq outcome based aħna nsejħula ġifieri iktar milli ġast nagħmlu supervizjoni u daqshekk imma bħala awtorità qed nieħdu stock minn sena għall-oħra u fuq bażi ta' 3 snin naraw li wara li nkunu għamilna supervisory inspection jew nkunu żorna lill-entità wara 3 snin nerġgħu nieħdu stock biex naraw li dak ir-rekomandazzjonijiet lu dawk l-affarijiet li xtaqna li dik l-entità tagħmel improvement fuqhom ikunu verament saru. U qed naraw ukoll improvement mis-settur fl-implementazzjoni tal-kontrolli tiegħu li huwa xi ħaġa pożittiva ħafna. Is-Sur Farrugia qal li l-MFSC indagat ma' 311 il-każ minnhom għalqet 271 każ. Dawn kienu jinkludu l-menti mill-konsumaturi, każi suspettati ta' scams u ta' entitajiet li kienu qed joperaw b'mod fraudolenti. Għal ukoll li ta' investigazzjonijiet żdied sostanzjalment fl-2025 kienu konklużi 492 investigazzjoni. Żied li l-MFSC ħasret 7 liċenzji, 6 ta' kumpaniji f'servizzi ta' investiment u liċenzja ta' istituzzjoni finanzjarja. L-autorità ħadd immuvja minn sistema li hija semi-diġitali imma ħammodu għal sistema li hija fully diġitali. Hemmhekk sar ħafna xogħol, huwa proġett kbir, proġett li qed jieħu ħafna riżorsi. Kif taf inti meta inti tibda tagħmel trasformazzjoni tibda ssib anke ostakli li forsi ma jkunux ġew previsti u għalhekk qed nieħdu ftit tal-ħin. Però tajna garanzija lill-industrija li fis-sena 2027 ħankunu qegħdin nillanċaw l-ewwel parti ta' din is-sistema. Ġiġa challenges li qed insibu huma biex inkomplu nsibu iktar nies li jaħdmu f'din is-settur. Is-Sur Farrugia saħaq li l-MFSC se tkompli saħħa r-reżiljenza u l-fiduċja tal-pubbliku baċċjan fuq is-supervizjoni, l-infurzar u l-iżvilupp tal-awtorità nnifisha. Bilha li tilqa' l-sfidi tal-industrija finanzjarja li kull ma jmur qed tkompli tevolvi bi sfidi dejjem aktar komplessi.